Ġimgħa ilu l-qorti ma sabitx lill-Ministru Chris Cardona ħati ta' malafama fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Tonio Fenech. Qorti li kienet innotat li ma tistax tara kif Tonio Fenech jista' jħossu malafamat b'fatti li huma veri. Ġimgħa wara din is-sentenza Cardona nota kif Simon Busuttil baqa' sieket minkejja li s-sentenza tal-qorti turi li Fenech irċieva arloġġ bħala rigal minn Power Plan Limited, kumpanija involuta fl-iskandlu taż-żejt. Dan kontra l-kodiċi tal-etika ministerjali. U din hija ovvjament oħra minn dawn is-sensiela ta' double standards illi għandu Simon Busuttil għaliex l-standards tiegħu huma differenti minn dak illi għandu jkollu l-pajjiż. Busuttil maħa ebda azzjoni wkoll dwar dak li kien żvelat fil-gazzetti tal-ħadd dwar każ ta' frodi ta' pensjonijiet li fuqu għaddejja investigazzjoni mill-Pulizija u l-awtoritajiet Żvediżi. Sitwazzjoni li tkompli tappan il-kredibilità ta' Simon Busuttil li kien iddikjara li ma l-inqas xamma ta' xi ħaġa mhux f'posta ma jdumx iktar minn minuta ma jieħu azzjoni. Iżda minn din is-sentenza tal-qorti għaddew iktar minn 10,000 minuta u ebda deċiżjoni ma ttieħdet. Huwa ċar tenna Cardona li l-pożizzjoni ta' Tonio Fenech mhix iktar tenibbli u wieħed jistaqsi kemm minuta oħra trid tgħaddi biex Simon Busuttil jieħu azzjoni u jipprattika dak li jippritka. Hawnhekk il-Ministru Cardona nota wkoll kif il-Partit Laburista huwa fid-dmir li jaffronta lill-Oppożizzjoni dwar dawn l-iskandli li wettqu meta kienu jiggvernaw. L-istess nies li llum qed jattakkaw b'mod inġust tal-aħħar lill-Gvern Laburista. Hija responsabilità ċara tal-Partit Laburista u tal-Gvern Laburista illi jibqa' ifakkar dawn l-iskandli jibqa' jenfasizza il-mod ta' kif il-governanza qabel l-aħħar elezzjoni kienet issir u wkoll jara li dawn in-nuqqasijiet jiġu investigati politikament biex fl-aħħar mill-aħħar ikun issir ġustizzja wkoll ma' dawk illi saret inġustizzja magħhom.